Jixraqlek, Jurgen, vera ekk, jixraqlek dak l-overall, ekk. Mela, aħna ħankomplu ovvjament mill-studio issa u ħankomplu fuq xi ħaġa li aħna diġà konna ntqajna ma' dil-persuna li jismu Tony Farrugia li huwa l-iktar persuna b'saħħtu f'Malta x'jagħmel ħafna shows, jagħmel ħafna affarijiet u diġà waqt il-programm kien għamilna xi ħaġa, llum ħajjagħmel xi ħaġa wkoll. Imma qabel ħankellmuh nara biex nabdejt ruħna fuq sissa x'għamel fajtu. Tony, grazzi tal ġej ġejt. Jiena mhux noħodlok bidejk għax nibża. Il-manik all right. Tony, għana ovvjament qed narawk online, narawk li qed tagħmel ħafna affarijiet kbar u tagħmel ħafna shows. Minn meta ntqajna l-aħħar sal-lum? X'għamilt hekk s'issa hekk affarijiet differenti, shows u hekk għall-puttin u għal ħafna affarijiet. Kull xahar konna xi show, għamilna show il-Ħamrun, il-Knisja tal-Ħamrun. Kien hemm ħafna karozzi, wieħed tal-karozzi ta' ġbit van bit-sneni dakinhar u għamilt wieħed fuq il-palk, għawġ taġnijiet, virg tal-ħadid, nadijiet. Relax, u għalik mhux hekk. Yellow Pages. Mhux hekk? Bħal darba l-oħra Yellow Pages. Eżatt, hawnhekk kont tajt il-ktieb fin-nofs. Għamilt xi 6 shows minn dakinhar, ġifieri. U din hija ovvjament xi ħaġa li inti vera dejjem tagħmilha, imma jiena sirt naf li inti ħajkollok l-opportunità biex tkun ħadd prova tkisser 4 Guinness World Records. Tix jifisser għalik, ġifieri għax ħajkunu dawn il-Guinness World Records? L-ikbar ħaġa ġifieri tal-record, għamilt ħafna records ta' Malta, ġifieri ma' Malta Records, issa nixtieq nagħmel Guinness World Record. Issa ċettawni għal 4 records. Għanamilhom kollha. Di interessanti, għax di huwa proċess, ġivint trid tapplika u ddum il-proċess biex inti sakemm tiġi jgħidu isma' iva, inti tista' tipprova tikser dan ir-rekord. Kultant iddum anki sena. U inti wasalt fil-punt li għandek applikajt għal 4 rekord. X'inhu huma daw rekord? L-ewwel rekord ħanawweġ nitwi taġnijiet. Irid nagħmel 15 il-taġniet fil-minuta biss. 15 it-taġen. U x'inhu mar-regoli tagħha? Ġifieri inti trid iddawru. Dawruhom qisu tromba. Tiġi ta' tromba. Ta' disappoint seri il-lellu, ġifieri daqshekk dettalji. Qisu gazzetta hekk. Su gazzetta rumblat. Ġifieri palissa rekord 14. 14 palissa. U ilu naħseb dan ir-rekord ilu ħafna. Ilu ċina wieħed Amerikan, ilu ħabib tiegħi fuq Facebook. Dal-aħħar 10 snin u issa ħatipprova tikser ir-rekord tiegħu. Mela. Steve Weiner. Iddawwar tirromla it-taġen. X'iktar qed tipprova? Issa t-tieni waħda virq tal-ħadid li tużaw għall-konstruzzjoni. Ħanawwiġhom f'onqi, forma tal-U. ċfej taqbada. Taqbada. Titfaxxa wara għolok. Nawġu hekk. Urid nawweġ 22 fil-minuta. 22 fil-minuta. ċfej għasandek ċons tistrieħ, break, shades, go. U dik ukoll l-istess persuna għandha rekord? Dik Indian kien world record holder Milux issa. Milux, okej. Xi 4 snin ilu. Okej. U għamel 22. U għamel 21. U ġiet tagħmel 22. Mela, taġen. Virek, xiktar? Issa t-tielet waħda nala ta' żiemel, rrid nawġuha. Taġa dritta? Le, forma tal-esse. Il-lallu. Iġifieri inti tiġiba esse, literalment. Is-sutu hekk nagħmel fil-wiliet tiegħi. Mhux hekk? Imma rrid nawweġ ukoll 15 minuta. U dan istess ir-rekord ċaħat minn palissa fejn. Le, dak mill-Kazakhstan, Sergej famuż ħafna kien fuq il-America's Got Talent. Sergej, nsejt il-. Huwa kemm palissa? 14. Nagħmel 15 ukoll. L-istess. Ċejta, ma nafx. Dak kien fuq America's Got Talent. U peress li dawn mhux biżejjed, applikajt għal-rabaw jgħed ukoll. Il-laqqa waħda li ta' wieħed diffiċli għalija rrid niġbed truck bis-snieni għal 30 metri. Senti diġà ġbit truck imma mhux għal 30 metru u f'ċem ta' ħin naħseb. Le, mhux għal xi 10 metri l-aħħar darba il-rekord ta' Malta. Okej, 30. 30 metri. U rrid jeżenġ bejn xi 5 tunnellati. 4 tunnellati xi ħaġa. Kif tagħmel tlesti ruħek għal daffarijiet? Daw, nipraktika deadlift bis-snieni.
bil-weights u dak għallimni Mr. Cool. Mr. Cool, Mr. Cool, jagħmilha mhux Mr. Cool għallimni kollox kif tagħmilha? kien kellu ħafna records ta' Malta. Mhux hekk għax Mr. Cool kien Jimmy hawnhekk. Isma' jiena peress li inti qatt li daw l-affarijiet, jiena qatt naħseb u wara dari għandi xi ħaġa. Għandi xi ħaġa. Tara! Għandi taġen mill-malmala, taġen ra momenti aħjar f'ħajtu, il-ħendelet jiċċaqlaq, wasal iż-żmien li jinbidel u peress li nispera mhux qed tara l-mara bħalissa, nispera li jinsraqt il-taġen għal volja nsajr jien iktar mill-lita, ma insomma. Jiena ħaniċċellenġjak. Tista' tawwiġilna d-ditta. Wieħed biss imma, wieħed biss. Ma għandek subajk. Għandek subaj miksura. Tista' still. Għax dak erfajt xi ħadd. Nieżel 50 kilo erfajthom. Għax qed nipprova Guinness World Record tal-subaj. Mhux hekk, nagħmlu ieħor waqt qed tinfiżifna għaliex ma lile. Taħseb tista' tipprova tagħmilna live. Nipprovaw. Alla volja int għandek subajk naqa' miskin, nipprova. Mela ara, jiena ħantiwlek. Fajtli challenge oħra. Dajtek challenge, għandek il-kamera tu hemmhekk ħatkun kollha li biex ngħidilkom dan huwa taġent, taġent ta' vera. Mela jiena ħanħallik f'idejk mhux ħantelfek, f'idejk. Sorry, Sera, m'għandekx taġen iktar. Unbelievable, ħanara. Incredibly. Subajk għadu għarajt? Poġġi, street. Darba da, kien taġen, forsi jettara. Issa tara, Chris għalli f'iddeja, nissa namel roly-poly fi issa. Għandana, indawlu laġina. Inneħi l-handil un poġġi ġol forsi għivinu. Imma, intara, issa dal-materjal huwa materjal vera b'saħħtu, mamula sħana, mamul... Inti b'subaj, tuża, għandek ġviet tuża l-muskoli qed tuża l-iktar dak il-ħin. Il-tricep, il-piece tiegħi dari, up and back. Okay. U l-koxxa. Il-koxxa. Sib differenza bej taġen u ieħor? Kolla differenti. Kolla differenti. Ara, jiena Tony. All right, widnejja Tony challenge biex nidrittaħ. Ara, ħanaddikom għall-ħabbarijiet, forsi wara l-ħabbarijiet inkun id-drittajtu. Narakon dal-waqt. Narrik il-teknik biex nidrittaħ.